Okolo Innocent Okwudili, Niġerjan ta' 38 sena, inżamm arrestat wara tressaq il-Qorti Mixli Bil-Qtil ta' Amoubi Joseph Ezechi, Niġerjan ieħor ta' 37 sena. Il-każ seħħ fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd fejn Ezechi nqatel wara l-qala daqqit ta' sikkina waqt argument fi-stabbiliment tax-xorb fit-triq il-Ġifen il-Qawra. Ġie rrappurtat li l-argument bejn l-akkużat u l-vittma qam minħabba nuqqas taqbil fuq min se jixtri l-ikel u min se jsajjar. Fil-Qorti l-ispettur Kurt Zahra akkuża lill-Okwudili li ta' daqqit ta' sikkina lil Ezechi. Bil-maskla ma ħallqu l-akkużat ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih u qal li huwa jgħix f'Buġibba. Ir-raġel li xogħlu huwa li jwaħħal il-madum qal li ġie f'pajjiżna mill-Italja lejn l-aħħar ta' frar. Bl-ispettur Kurt Zahra raw ukoll mal-awtoritajiet tas-saħħa jekk l-akkużat kienx jeħtieġ li joqgħod kwarantina qabel interrogah. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Kurt Zahra u l-ispettur ċantar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.